F'diskors mifni għajjat u attakki partiġani, Roberta Bella kompla bir-retorika tal-aħna u huma. Jumejn wara li jirreżenja d-deputat Prim Ministru Chris Fearn l-għada tal-laqgħa urġenti tal-Grupp Parlamentari Laburista, Roberta Bella kompla jattakka lil dawk kollha li ma jaqblux miegħu u appella totalment il-kontra ta' dak kollu li jinstiga bi kliemu, is-serenità. Kien hawn li Bella fajjat isteriku sabiex jikkonvinċi l-partitarji tiegħu tenna li l-Labor huwa kburi bi Chris Fearn kif insista li se jibqa' jkun spalla ma' spalla miegħu dan wara li l-eks Ministru tas-Saħħa spiċċa akkużat bi frodi brabta mal-inkjesta Vitals. Chris, il-Partit Laburista kburi bik u se jibqa' jsibni spalla ma' spalla miegħu. Fost l-attakki partiġani l-mexxej tal-Labor baqa' jinħeba wara l-babaw tal-establishment biex jixħed taħt it-tapit il-kriżi li kull ma jmur qed tidher akbar minnu. Establishment id-disprat tal-poter jasal biex jagħmel minn kollox. Bella jistqar li ħadd u għall-ebda raġuni mu se jkun qed iwaqqaf lilu u l-gvern tiegħu milli jmexxi l-pajjiż. Ma nħallu ebda forza twaqqaf lil dan il-gvern. Intant il-mexxej Laburista wara ġimgħa jattakka lil qrati li waslu għall-akkużi tal-predeċessur tiegħu u li t-leminija tiegħu Chris Fearn tenna li mhux ħajjippermetti l ħadd jaqbes jew jieħu fidu il-poter li skontu għandu l-Partit Laburista. Ma tgħaddix tagħhom! Le ma tgħaddix tagħhom! Fid-diskors tiegħu Bella kompla billi qal li l-Partit Laburista qed jagħti s-saħħa lil Maltin, saħħa li nsterqet mill-Maltin u l-Awċin frott id-deċiżjonijiet li ttieħdu mill-gvern tiegħu.